L-ilma tal-pjan minn dejjem kien l-unika sors ta' ilma naturali li kellu kull minex fuq dawn il-gżejjer. Anzi, kif rajna fil-programm li għadda, għal sekli twal kien l-ilma tal-pjan li jinsab fil-wiċċ biss, jiġifieri dak li jinsab fil-perched aquifers illi kien aċċessibbli. Jekk tiftakru, il-perched aquifer huwa dak l-ilma li jinġabar fuq is-saf tafli u li ħafna drabi b'mod naturali jiżbokka fuq l-art bħala ejjun jew nixxijat. Iżda hekk kif iddomanda l-ilma baqgħet dejjem tiżdied kien hemm bżonn li nsibu sorsi oħra ta' ilma. U hawnhekk fejn jidħol fl-istorja l-Professur Nicolas Zammit. Il-Professur Zammit twilet is-Siġġiewi u matul ħajtu libes diversi people, kien tabib, filosfu u arkitett li ħadem fuq diversi knejjes madwar Malta. Fl-1849 il-Gvern Ingliż appuntaħ assistent supretendent tal-ħabs u fl-istess żmien kien sar ukoll superviżur anzjan tal-akwadotti f'Malta. Iżda ftit snin wara ġietu l-idea li naċċessaw l-ilma tal-pjan li jinsab iktar fil-fond. Dak iż-żmien it-teorija kienet li dan l-ilma ġej minn xi sorsi fl-Afrika u fl-Ewropa, ishom xmajjar fil-blat taħt l-art. Il-proposta tiegħu intlaqat tajjeb u sentejn wara fl-1856 bdiet titħaffer l-ewwel spira fil-post magħruf bħala l-Armir ta' Ħal-Qormi. L-ilma kien jiġi ppumpjat permezz ta' pompa taħdem bil-fwar illi kienet tinsab fuq il-kbir. Maż-żmien tallimna li l-ilma tal-pjan mhuwiex ġej mill-Ewropa u mill-Afrika permezz ta' xmajjar fil-blat, iżda huwa ilma tax-xita illi jiskula fil-blat u jserraħ fl-akwiferi illi aħna nirreferu għalihom bħala mean sea level aquifers. Il-mean sea level aquifer jew kif insibuha aħjar l-ilma tal-pjan huwa tip ta' aquifer speċifiku għal gżejjer. Hawnhekk insibu l-ilma ħelu illi jiġi mix-xita li tidħol fil-blat u tinżel fil-blat jifflowtja jom fuq ilma baħar illi jidħol mill-baħar jidawar il-gżejjer fil-blat innifsu. U allura għandna sistema fejn ilma li huwa iktar ħafif, ilma ħelu, jom jifflowtja fuq ilma baħar. F'Malta bejn wieħed u ieħor insibu li għandna fondijiet ta' madwar 100 metru fin-nofs tal-gżira inqas u anke iżjed. Mela l-ilma jrid jgħaddi minn ġodan il-blat. Idum nieżel, l-ilma jimxi numru ta' ċentimetri biss fis-sena. U allura l-ilma li jinżel illum minħabba dan il-font għal fejn l-ilma mbagħad l-ilma ħelu jistrieħ idum numru ta' snin, nikkalkulaw madwar 40 sena. U allura l-ilma qed intellgħu illum huwa ilma li niżel numru ta' snin qabel il-ġurnata tal-lum. Il-kwalità tal-ilma tal-mean sea level aquifer kienet inferjuri meta kkumparata mal-perched aquifers, però Malta qatt ma rrifjutat qamħ, insomma f'dal każ ilma. U għalhekk dik l-ispira mħaffra f'Ħal-Qormi bdiet tipproduċi 540 metru kubu ilma kuljum u kienet isservi l-akwati tal-Kottonera u tar-Raħal Ġdid. Jiġifieri sa nofs is-seklu 19 il-produzzjoni tal-ilma f'Malta telet għal madwar 3000 metru kubu kuljum. Forsi tinstema figura kbira, però fil-verità kienet isservi biss 60% tal-popolazzjoni, dawk li kienu jgħixu fiż-żoni ta' madwar il-Port il-Kbir u l-Port ta' Marsamxett. U n-naħat ta' Ħażebbuġ, Pirkirkara, Ħattart, Ħallija, Ħalbalzan u l-Mosta. U l-kumplament tal-gżejjer. Dawk ridu jaraw kif ħajiddubbaw bl-ilma maħżun fil-bjar. Fl-1887 tħaffret spira oħra fuq il-Kbir. Hemmhekk diġà kien hemm pompa u din l-ispira għadna naċċessawha sal-lum. Spira oħra ta' żmien l-Ingliżi li għadha tintuża sal-lum hija proprju din li qed inżuru llum f'Tal-Ħlas, nofs triq bejn Ħal-Qormi u Ħattart fuq is-Sowda. It-tħaffir ta' dawn l-ispiri ġodda għenu sabiex il-produzzjoni tkompli dejjem tikber. Infatti insibu li fl-1924 il-produzzjoni totali tal-ilma, jiġifieri inkluż dak li ġej mill-akwedotti, telet għal 5433 metru kubu kuljum. Iżda dan xorta waħda ma kienx biżżejjed biex iservi l-popolazzjoni kollha, illi sa dan it-tant baqgħet dejjem tiżdied. Kull darba li żdiedet il-popolazzjoni jew kien hawn perjodu xott mingħajr wisq xita, jew meta kibret l-ekonomija, dejjem kellna bżonn iktar ilma u dejjem kellna naraw minn fejn se nġibu iktar. Għal ħafna snin dan kien ifisser kompli tella iktar ilma mill-pjan. Iżda l-ilma tal-pjan mhuwiex manna taqa' mis-sema u ma tispiċċa qatt. Fis-snin 40, speċjalment fis-snin tat-tieni Gwerra Dinjija meta f'Malta kien hawn ħafna soldati,
Biex tintlaħaq id-domanda l-ilma tax-xorb kienu tħaffru aktar boreholes. Fis-snin ta' wara l-gwerra sas-sittinijiet mbagħad l-attenzjoni bdiet tiffoka iktar fuq il-pumping stations. Okej, naħseb hawnhekk ta' min niċċaraw daqsxejn x'in id-differenza bejn pumping stations u boreholes. It-tnejn li huma jintużaw għall-estrazzjoni tal-ilma mill-mean sea level aquifer, l-akwiferu l-aktar fil-fond, iżda il-metodu użat huwa differenti. Pumping station tuża xaft imħaffer fil-blat illi minnu toħroġ netwerk ta' galleriji, ukoll imħaffrin fil-blat. L-ilma illi fuq medda ta' snin jiskula minn ġol blat jinġabar f'dawn il-galleriji biex imbagħad jittella permezz tal-pompi. Eżempju ta' pumping stations huma dawk li nsibu f'Takandja u f'Tabakkja, illi it-tnejn li huma mħaffra fis-snin li qegħdin insemmu, jiġifieri lejn nofs is-seklu ieħor. Boreholes huma differenti. Borehole hija toqba fl-art u din tasal fil-fond sal-blat saturat bl-ilma jew xi riserva naturali. L-ilma mbagħad jiġi ppumpjat permezz ta' pompi. Bl-iskop li tiżdied iktar il-produzzjoni tal-ilma, is-snin 70 raw żieda konsiderevoli fin-numru ta' boreholes pubbliċi. Hawnhekk wieħed ma jistax ma jsemmix il-boreholes privati. L-estrazzjoni tal-ilma mill-privat minn dejjem kienet teżisti l-aktar permezz ta' spiri. Mela, sissa diġà semmejna il-boreholes u l-pumping stations. Allura spira. X'inhi? Ftit kliem spira hija simili ħafna ta' borehole. Differenza hija li tkun iktar wiesa u tkun imħaffra bl-idejn. Differenza oħra hija li spira ħafna drabi tkun inqas fil-fond minn borehole. U għalhekk taċċessa ilma li huwa aktar fil-wiċċ bħal dak li nsibu fil-perched aquifers. Dan hu differenti mill-mod kif jinġabar l-ilma mill-lejjun artifiċjali fil-perched aquifers fejn hemmhekk l-ilma joħroġ fil-wiċċ tal-art permezz ta' galleriji. Kif konna qegħdin ngħidu qabel, l-estrazzjoni tal-ilma tal-pjan mill-privat kienet teżisti minn dejjem. Però fit-tmeninijiet isa żdiedet. Dan għaliex dak iż-żmien it-teknoloġija ta' tħaffir saret iktar aċċessibbli u għalhekk kien hawn minħal opportunità u ħaffer spiri u boreholes biex itellaw ilma għal skopijiet kemm kummerċjali kif ukoll personali. Il-mod kif daw il-ħofor tħaffru kemm il-darba tħaffru fil-fond wisq. Illi fisser illi l-ilma li beda jittella minnhom wara ftit ta' żmien kien qiegħed isir wisq salajn, wisq salin. Issa dana sfortunatament saret ħsara għaliex saru mijiet ta' ħofor. U li huwa iktar ta' dispjaċir li xi wħud minn daw il-ħofor, xi wħud minn daw il-boreholes saru viċin il-boreholes u l-pumping stations tad-WSC. Il-WSC u qabel il-Waterworks Department kienet tuqgħod attenta ħafna meta tħaffer il-boreholes, kienet tuqgħod attenta li d-Dipartiment u l-Korporazzjoni kienu jqogħdu attenti li ma jinżlux iktar minn ċertu font, kienu jqogħdu attenti li wara kull ħofra kien isir pumping test biex naraw x'inhuwa il-livell ir-rata sostenibbli ta' pumping. Fit-tmeninijiet naħseb da ma kienx qiegħed isir u bekk qegħdin fis-sitwazzjoni li qegħdin illum għax ħafna qegħdin jilmentaw illi daw il-boreholes illi tħaffru daw il-mijiet l-ilma li tilha minnhom huwa pjuttost sal-mastru. L-estrazzjoni tal-ilma tal-pjan mill-privat għadha ssir, però illum qed tiġi iktar ikkontrollata u anki mkejla permezz ta' meters tal-ilma. Dan joffri iktar għarfien u joffri iktar kontroll għal mod kif jiġi affettwat l-akwiferu tagħna. L-ilma ħelu ġej mix-xita. U allura huwa importanti ħafna illi nipproteġu u noqogħdu attenti kif niddisponu minn kontaminanti għax dan l-ilma tax-xita ħajġor miegħu u nieżel l-isfel kull kontaminant li jkollna fil-wiċċ. Il-kontaminanti li jistieħu dan l-ilma normalment huma l-istess kontaminanti li nsibu fil-wiċċ, ġifieri in-nitrat minn agrikoltura jew inkella kontaminanti industrijali jew kontaminanti ġejjin minn prodotti li nużaw aħna fil-ħajja tagħna ta' kuljum. L-ilma jdum nieżel, l-ilma fil-blat jimxi bil-mod ħafna. U allura il-fatt li għandna distanza għolja f'dan it-tip ta' akwifer f'pajjiżna ta' madwar ġieli anke 100 metru l fuq ifisser li għandna ċertu livell ta' protezzjoni. ċertu kontaminanti u jiddegradaw jew inkella u jinfirxu iżjed. Ma jfissirx li nistgħu nagħmlu li rridu, noqogħdu attenti. Però in-natura għandha mod ta' kif tipproteġi dan l-ilma. Min-naħa l-oħra, il-fatt li dan għandna ilma ħelu jiflotja fuq l-ilma baħar, għandna wkoll possibilità ta' kontaminazzjoni minn taħt.
Meta nerfgħu l-ilma, meta ntellgħu l-ilma, jista' jidħol ukoll ilma mielaħ ma' dak l-ilma ħelu, speċjalment jekk intellgħu iktar milli suppost. U allura bil-mod il-mod l-ilma jibda ikollu livell ilma ħelu jibda jkollu livell ola tagħmluha fih li bil-mod il-mod iwassluh biex ma jkunx iktar tajjeb biex jintuża għal diversi użi li jkopri ibda mill-ilma li nixorbu spiċċa wkoll fl-ilma li jintuża għal bidja u sabiex isostni dan is-settur importanti. Il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma, li hija l-entità responsabbli mill-produzzjoni tal-ilma potabbli, investit f'sorsi alternattivi ta' ilma sabiex dejjem tnaqqas id-dipendenza tagħha fuq l-ilma tal-pjan. Għaldaqstant, illum għandna 3 impjanti ta' reverse osmosis bir-raba wieħed qiegħed jinbena u 3 impjanti ta' purifikazzjoni ta' drenaġġ trattat. Dawn tal-aħħar huma fil-fatt indirizzati speċifikament lejn il-bdiewa sabiex minflok ilma tal-pjan jużaw dan l-ilma riċiklat fl-eliqi tagħhom. L-infrastruttura tal-ilma tal-pjan hemmhekk għadha u għadna nużawha. B'kollox Malta għandha madwar 42 kilometru ta' galleriji mferxa taħt il-gżejjer kollha. U jikkomplementaw din in-netwerk ta' galleriji, insibu 14 stazzjon tal-ippumpjar u 134 borehole minn fejn l-ilma jista' jiġi estratt. B'kollox illum din l-infrastruttura tipproduċi madwar 13 miljun metru kubu ta' ilma fis-sena, jew inkella 42% tal-produzzjoni kollha tal-ilma. Illum popolazzjoni kbira u bit-talba l-ilma dejjem tiżdied. Illi jkollok l-ilma tal-pjan bħala s-sors ewlieni ta' ilma ħelu mhijiex ħaġa sostenibbli. Is-soluzzjoni għal dawn kollu tinqasam fit-tnejn. L-ewwel irridu naqsu l-ħela. Mbagħad, jekk innaqsu l-ħela, inkunu qegħdin innaqsu d-domanda u għaldaqstant ma jkollniex għalfejn nipproduċu ilma żejjed. Kif se naraw f'episodji aktar il-qudiem, il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma diġà qed tagħmel il-parti tagħha billi fost oħrajn naqset drastikament il-leakages tal-ilma. Issa jmiss li aħna nagħmlu l-parti tagħna wkoll. Qatt tgħaddilek minn moħħok illi vit iqattar f'ġurnata sħiħa jaffjaħ li mal-20 litru ilma daqs 10 fliexken tal-ilma mill-kbar. Importanti li biex ma niddependux fuq l-ilma tal-pjan biss, irridu wkoll insibu sorsi oħra ta' ilma illi huma iktar sostenibbli. Il-pajjiż diġà investa f'impjanti ta' reverse osmosis u fin-new water, issa dawn nitkellmu dwarhom fi programmi oħrajn, imma aħna wkoll nistgħu nagħtu daqqatit billi fost affarijiet oħra jekk għandna bir, pereżempju, nużawh. L-ilma tal-pjan irridu nħarsu lejh bħala riserva strateġika, isu tip ta' insurance għal meta jkollna bżonn iktar ilma. Jinnaf pereżempju wara xi sajf qalil forsi, jew wara xi diżastru naturali li jkun affettwa l-operat tal-impjanti ta' reverse osmosis. Għaliex l-ilma tal-pjan mhuwiex infinit, jiġifieri jekk nabbużaw minnu, dan ħajintilef. U jekk jiġri dan, ma naħsibx li nkunu f'sitwazzjoni ideali le? X'taħsbu? This project is part-financed by the European Union under the Cohesion Fund, European Structural and Investment Funds 2014-2020.